Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li dan il-Gvern ser ikun qed jixpruna strateġija ġdida għal trasformazzjoni ekonomika totali tal-ekonomija Awċija. Il-Prim Ministru Robert Abela għal dan waqt laqgħa tal-Kabinet Fawdex flimkien mal-isħab soċjali Awċin hekk kif saħaq li din l-istrateġija ser tkompli timbotta r-rankatura ekonomika li kisbet il-Gżira ta' Tletoljiet mill-2013 lil hawn. L-ambizzjoni tagħna għal Għawdex hija li tkun showcase tal-mudell ekonomiku ġdid ta' pajjiżna. Biex inwettqu dan kollu, ser inkun qed nitlob lill-aġenziji kollha, inkluż il-Malta Enterprise, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, il-Bank Malti għall-Iżvilupp biex ilkoll jiżviluppaw strateġija favur Għawdex li ma strateġija tkun diskussa u implementata flimkien mal-Aġenzija ġdida għall-Iżvilupp Reġjonali li waqqafna. Fost oħrajn semma tkabbir ekonomiku bla preċedent Fawdex tant li l-ekonomija Awċija kibret minn 1% fl-2012 għal 13% fl-2020. Tkabbir ekonomiku li kien rifless l-aktar fiż-żieda tal-impjiegi Fawdex. Fil-fatt semma kif l-aħħar 6 snin kull ġimgħa kien hemm żieda ta' 10 persuni jaħdmu meta mqabbel ma' 2 biss f'ġimgħa qabel l-2013. Għalli ras għal ras il-ġid nazzjonali Fawdex tela minn 10,000 euro għal aktar minn 16,000 euro. Spjega wkoll kif ħafna mill-impjiegi ġodda li nħolqu kienu fis-settur privat. Il-maġġor parti tal-impjiegi ġodda kienu mas-settur privat biex il-proporzjon li jaħdmu mas-settur privat tela minn 54% għal 61%. Intant il-Prim Ministru Robert Abela sostna l-importanza li l-Gżira Awċija tkompli tiddiversifika l-ekonomija tagħha sabiex tkun mutur ewlieni fit-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Sostna li dan jista' jsir anke permezz ta' aktar investimenti infrastrutturali fosthom it-tieni fiber optic cable li flimkien ma' proġetti oħra se jkun il-bażi għal Għawdex diġitali. Dwar il-mina ta' bejn Malta u Għawdex il-Prim Ministru Robert Abela qal li din ser twassal għal opportunitajiet aktar indaqsa l-Awċin. Jien meta nitkellem fuq dan is-suġġett nara qudiemi udjenza waħda. L-eluf ta' ġenituri Awċin li jridu li wliedhom ikollhom futur aħjar minn tagħhom. Bl-istess opportunitajiet ta' żgħażagħ Maltin. Il-weda tiegħi tibqa' li se naħdem biex nilħqu dan il-għan. Min-naħa tiegħu il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri faħħar il-ħidma tal-Gvern fl-aħħar snin sabiex kompla jitkattar il-ġid f'Għawdex. Sostna wkoll l-importanza li l-Gvern u l-isħab soċjali jibqgħu jaħdmu flimkien għal ġid tal-Awċin kollha. Fil-fatt waqt l-interventi mill-isħab soċjali preżenti għal din il-laqgħa tal-Kabinett, iċ-Chairman tal-Awtorità l-ġdida dik reġjonali għall-iżvilupp f'Għawdex, Michael Grech, enfasizza l-kollaborazzjoni ta' din l-awtorità flimkien mal-Gvern. Is-Sur Michael Gallia mill-Kamra tal-Kummerċ Awċija faħħar laqgħa tal-Gvern fejn miżuri importanti ġew salvati n-negozji fi żmien il-pandemija. Huwa sostna wkoll kif fil-budget li jmiss jixtieq jara iżjed miżuri li jkattru l-fiduċja fl-ekonomija Maltija e kif is-sitwazzjoni tal-pandemija għadha ma ntemmitx. Is-Sur Gallia faħħar miżuri tal-Gvern bħal tnaqqis fit-taxxa tal-bol fuq xiri ta' proprjetà għal dawk li se jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Spjega kif din il-miżura waslet għal sosten tal-industrija tax-xiri tal-proprjetà tant li fl-aħħar xarejn intlaħqu numri rekord ta' iffirmar ta' konvenji.